Illum il-ġurnata noddu ruħna b'Ewropej u ninsew li l-oriġini tal-identità lingwistika tagħna hija Għarbija. Għarrokna li jmiss, iltqajna ma' Dr. Olvin Vella li jarrafna dwar in-nisel tal-Sinna. Il-Malti huwa dialett storiku tal-Għarbi. Fil-Medjuevu, Malta kienet taħt l-Arab, f'Malta kien hawn Misilmin, Lut u Nsara li l-koll kienu jitkellmu bl-Għarbi dik il-ħabta. Wara tkeċċija tal-Misilmin, Malta qabdet triq kulturali oħra, dbedet mid-dinja Għarbija u qorbot lejn l-Ewropa tan-nofsinhar. Sqallija, u mbagħad l-Italja, u ħafna aktar lejna l-Ingilterra u llum id-dinja tal-Ponent. Allura Malta tal-lum ma tagħmilx parti mid-dinja Għarbija, imma għadha titkellem dialett qadim tal-Għarbi. Għalhekk aħna ngħidu il-Malti huwa l-uniku lingwa semitika li għadha titħaddem fl-Unjoni Ewropea. L-element grammatikali Għarbi fil-Malti huwa b'saħħtu ħafna. Għandek il-forom verbali, l-10 forom. Id-diminuttiv bħal fejna fjena, xtajta jew tfajjel. Dawn huma kollha elementi grammatikali tipikament Arab. Imma mbagħad ġejna influenzati mill-grammatika Romanza u allura għandna diminuttiv ta' busk, il-buskett, u ġuvni, ġuvnott. Fejn jidħol il-vokabularju l-aktar oqsma bażiċi aktarx illi ssibhom ta' element Għarbi. Il-kelma siġra, il-frott, it-tuffieħ u l-lumi, il-ħaxix. Affarijiet li narawhom bajnejna u missuhom bidejna. Il-ħobs. Imma mbagħad kull darba li navvanzaw ngħidlek il-bezzun, hemmhekk għandek l-isalli. Il-panina, għandek it-Taljan Toskan. Is-sandwich, għandek l-Ingliż. Illum ġurnata toast, ħafna Maltin jgħiduha. U meta jgħidu għamilli toast, lanqas ikunu jafu li qegħdin jeqilbu bl-Ingliż. Jiena naħseb li toast saret kelma Maltija wkoll. Oriġini Ingliża kemm trid, imma llum saret tagħna. Mhuwiex ġust li niddeskrivu l-Malti bħala dialett Għarbi, jiena fil-fatt inseħħlu dialett storiku tal-Għarbi, kien xi darba dialett iva żgur imma m'għadux. Illum il-Malti huwa lingwa nazzjonali differenti ħafna mill-Għarbi li jilqa' fih danu l-element Salli, Taljan Toskan u Ingliż. Niftehmu il-lingwi kollha fihom taħlita ta' elementi ta' self minn lingwi barranin. Ħa nitkellmu ftit fuq l-Ingliż. Cake mill-Għarbi, street mill-Latin, pijama mill-Indjan, robot mill-Ċek. Ħanoqogħdu sejrin l-Ingliż ma jeżistix u jeżistu lingwi l-oħra, u beautiful fl-Ingliż għaliex nikbuha B-E-A-U, mhux għax il-Franċiż jiktibha hekk, għax dik il-kelma daħlet fl-Ingliż qadim meta il-kelliema ta' skola Ingliżi kienu taħt l-influenza tal-Franċiż. Għaw Maltin illi jaħbu l-eruq Għarbin tal-Sinna, ir-raġuni hija politika. Malta, pajjiż Ewropew, kultura kattolika li normalment ma nassoċjawiex ma' parti mid-dinja li kienet Għarbija. Ir-raġunijiet matul is-sekli ġewuna f'pożizzjoni lilna li nkunu fuq frontiera bejn it-torok kif jissejħu l-Arab u Misilmin tal-Afrika ta' fuq u n-nofsinhar tal-Ewropa fejn hemm Sqallija, l-Italja u Spanja. Malta kif nafu anke meta niċċelebraw ġrajiet bħal l-assedju l-kbir qegħdin kull darba nfakru lilna infusna li aħna konna kontrihom. Niġġildulhom imma nitkellmu bħalhom.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.